Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Edin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Ruħ Vincent Kurmi. Llum is-Sibt se namlu il-Quddisa tal-Verġni Mqazza Marija f'jum is-Sibt. Għaliex hawn din it-tradizzjoni li nhar ta' Sibt ngħidu huwa s-Sibt tal-Madonna. Għaliex is-Sibt hija l-ġurnata li tippreparana għal ħadd il-Għid ta' Kristu. Marija fil-ġurnata tas-Sibt, meta l-Apostli ħarbu, meta Kristu huwa mitfun, kienet baqgħet l-uniku persuna bil-fidi tagħha tistenna il-qawmien ta' bina. U għalhekk din il-ġurnata tas-Sibt lilna trid tippreparana biex il-ħadd nkunu kapaċi nilqgħu il-preżenza ta' Alla f'ħajjitna. Nitħejjew tajjeb għall-ikla tal-mulej. Jew għalhekk ħuti fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna nitolbu maħfra għal ħtietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Għamel mulej, l-imqazza Marija dejjem Verġni bit-talb tagħha tkun għalina ta' għajnuna, teħlisna minn kull tiġrib u iddaħħalna fil-għena u isliem tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. Ġietni l-kelma tal-mulej u qalli, xi tridu tfissru bih dan il-proverbju għall-ar ta' Iżrael? Il-missirijiet kielu l-għeneb qares u ddarsu snin u liedhom. Daqskemm jien ħaj, oraklu ta' Sidi l-mulej, ma jkollkomx għalfejn ittennuh iżjed dan il-proverbju f'Iżrael. Araw, kulħadd huwa tiegħi. Bħal ħajja tal-missier hekk dik tal-iben tiegħi huma. Min jagħmel id-dnub ikun hu li jmut. Jekk wieħed jgħix ħajja sewwa u jagħmel il-ħaq u s-sewwa jiġifieri ma jmurx jiekol fuq il-muntanji, ma jerfax għajnejh lejn l-idoli tad-dar ta' Iżrael, ma jtebbax il-mara ta' għajru, ma jersaqx lejn mara fl-imġiesa tagħha, ma jaħqar lil ħadd, irrot lura r-ran tad-dejn, ma jisraqx, jagħti ħobżu lil minu bil-ġuħ, jostor bl-ilbies lill-leri u ma jislifx bl-imax, ma jħux interessi, iżomm idu mill-ħażen, jagħmel il-ħaq skont is-sewwa bejn bniedem u ieħor, iġib ruħu skont il-komandamenti tiegħi u jħares id-digriti tiegħi biex jagħmel is-sewwa. Min jagħmel dan kollu huwa ġust u żgur jgħix, oraklu ta' Sidi l-mulej. Iżda jekk huwa jilet iben li jagħtiha għas-serq u għat-tixrid tad-demm, jaqgħu iben bħal dan se jgħix? Le ma jgħix u jkun għamel dawn il-ħwejjeġ moqżiża kollha u żgur imut, demmu ikun fuqu. Għalhekk lil kull wieħed minnkom niġġudikah skont imġibtu, dar Iżrael, oraklu tal-mulej. Indmu werġgħu lura minn dnubietkom kollha biex ma jkollkomx xi jwaqqakom fil-ħażen. Bedu minnkom il-ħtijiet kollha li waqajtu fihom u ġeddu qalbkom u ruħkom. Lala tridu tmutu, dar Iżrael. Jien ma nieħu pjaċir bil-mewt ta' ħadd, oraklu tal-mulej. Mela indmu u għejxu. Il-kelma tal-mulej. Oħloq fija qalb safja u Alla,
اخلق فيا قلب صافية o Alla. اخلق فيا قلب صافية o Alla وسبيرتو قوي جدد فيا. لا توربنيش من قديمك، تنحيش مني السبيرتو قديس تيك. اخلق فيا قلب صافية o Alla. رد لي لينا السالفاتسيوني تيك وبسبيرتو قلبيني واتقني للمدنبين نعلم طريقاتك والهاتيين ليك يرجعوا لورا. اخلق فيا قلب صافية o Alla. أشليلك ما يعجبوكش الساكريفيتشيو، نفريلك فيتمي محروقة وما تلقاهمش. الساكريفيتشيو تيجي o Alla والقلب ندمة، قلب مقسومة وصبينة ما توربيش o Alla. اخلق فيا قلب صافية o Alla. هاليلويا هاليلويا هاليلويا. انفهرك مissir سيت السما والارض għax inti dawn il-ħwejjeġ tassaltna u rejthom li ċkejknin. Alleluja. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien resqu quddiem Ġesu xi tfal żgħar biex iqiegħed idejh fuqhom u jitlob għalihom. Iżda d-dixxiepli qabdu jgħajtu magħhom u Ġesu qalilhom ħalluhom it-tfal iż-żgħar jiġu għandi u la żommuhomx għax ta' minnu bħalhom hija s-saltna ta' smewwiet. Imbagħad qiegħed idejh fuqhom u telaq minn hemm. Il-kelma tal-mulej. Vanġelu tal-lum eżjies. Nistgħu ngħidu li huwa Vanġelu ħafif. U forsi l-konklużjoni ta' malajr hija propju din. Qed tara Ġesu kemm kien iħobb it-tfal. Imma jekk nirraġunaw hekk qegħdin ngħidu ftit wisq. Għaliex Ġesu jippreżentanna l-tfal bħala mudell. U r-risposta tagħtilna l-liturġija l-kelma tal-Alla stess. Ma nafx intbaħtux, nittama l-intendejtu xi tlabna dal-għodu permezz tas-salm. Lil-mulej jednielu oħloq fija qalb safja o Alla. F'kelma oħra jednielu għatina mulej li qalbna tkun qalb bħal ta' tfal. U l-qalb bħal ta' tfal, qalb safja ma jfissirx qalb ta' bniedem li ma jafx jirraġuna, imma qalb li għandha fiduċja totali jfalla. Bħalma l-qalb ta' tifel ċkejken għandha fiduċja totali fil-ġenituri tagħha. F'dawk li tawa l-ħajja. F'dawk araw ftit, irriflettu ftit, sempliċi tarbija. Għada ma titkellimx, imma taraf u trid il-ħarsien tal-ġenituri tagħha. Trid li tkun fiħdan omma. Trid li tiġi mħadna minn missiera. Oħloq fija u Alla qalb safja. Ħatkun dejn it-talba tagħna llum. Oħloq fija qalb safja għaliex l-ewwel qabel kollox qed nintebaħ li jien ħajti mingħajr Alla hija vojta. U għalhekk għandi bżonn qalb safja, qalb li tkun miftuħa għall preżenza ta' Alla. Oħloq fija qalb safja ifisser li meta jien inġarrab id-dnub tiegħi, il-fraġilità tiegħi ma naqtax qalbi mill-ħniena ta' Alla. Imma bħal tarbija, bħal tifel ċkejken li weġġa
jaħrab jiġri biex isib il-kuraġġ l-għajnuna l-fejqan minant il-ġenituri tiegħu. Aktar u aktar nagħmel jien quddiem id-dnub tiegħi lil Alla nitolbu u ngħidlu aħsilni fil-ħniena tiegħek, naddaf id-dnub tiegħi għaliex qalbi fik tittama. Ħuti Eżies ejjew nitolbu b'sempliċità aħna wkoll u npoġġu it-talbit tagħna fi ħdan il-Missier fiduċja sħiħa fl-imħabba tiegħu. Nitolbu għall-Knisja sabiex tesprimi ta' kuljum l-imħabba ta' Alla lejn kull min huwa ċkejken, partikolarment lejn l-abbandunati. Nitolbu għal paċi fl-art imqazza fl-Ukranja. Għamel mulej li s-setanin tal-art jarfu jiċċeknu u jilħqu il-ftehim tant meħtieġ. Nitolbu. Għalina il-koll sabiex ma nkomplux nikkomplikaw il-ħajja tagħna b'ħafna toqol, imma narfu ngħixu b'sempliċità ma' xulxejn u miegħek mulej. Nitolbuk mulej biex bl-interċessjoni ta' Umna Marija inti tbirek u tqaddes il-familji tagħna. Għamel li huma jikbru fl-imħabba tiegħek u għati l-qawwa l-faraġġ u l-għajnuna dak kollu li hu meħtieġ lill-morda tagħna u lil dawk il-persuni li bożza iduru bihom. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Isma' Missier it-talb ta' wliedek u kattar il-fiduċja tagħna fl-imħabba tiegħek. Inti tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Aħna niċċelebraw bil-qima it-tifkira ta' ibnek għatina l-grazzja mulej li bis-saħħa tas-sagrifiċċju li sejrin nofrulek aħna stess inkunu offerta li tibqa' l dejjem quddiemek bi Kristus Jedna. Il-mulej ma'kom nerfgħu lubna il fuq niżżoħħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddis, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bibnek il-għażiż Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li inti battulna bħala Salvatur u feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwielet minn Marija Verġni. U għatemm ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha jinxandru l-glorja tiegħek
u bleħen wieħed intennu għaddejs mulej Alla tal-eżerċti ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek Osanna fil-ola ta' smewiet imbirek minn ġej fisem il-mulej Osanna fil-oli ta' smewiet. Għaddis ta' sewint mulej intilajn ta' kull qdusija. Għaddis għalek nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tijek biex isiru għalina l-ġisem u id-dem ta' Sidina Ġesu Kristu. Li meta kien se jenata biex minn rajħ bati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jenata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġarad il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u bixorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqal dejjem, id-dem li jxirrit għalikom għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew nitolbu l-missier li jagħtina qalb safja bħal ta' tfal xkejknin. Aħna nkunu persuni li totalment nafdaw fl-imħabba tiegħu. U għalhekk ngħidu missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi.
danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dunubiet ta' dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Jew fiskiet nirripetu it-talba li tatna l-liturġija llum. Fil-waqt li narfu l-preżenza ta' Alla fina, nitolbuh u ngħidulu oħloq fija u Alla qalb safja.
nitolbu. Mulej, aħna niċċelebraw it-tifkira tal-om għaddisa ta' ibnek. Inti tajtna sem il-frott tal-fidwa. Sebbaħna bil-milja tal-grazzja tijek u kattar dejjem fina il-qawwa tas-salvazzjoni. Bi Kristus jedna. Il-mulej ma'kom. Iberikom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Madonna